Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tas-Saħħa Mentali, iċċelebrat fl-10 ta' Ottubru, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat żaret bosta xogħlijiet ta' tisbieħ li jinsabu għaddejjin f'waħda mis-swali tal-irġiel fl-Isptar Monte Carmeli f'Ħattart. Is-sala qed tinqala ta' taħt fuq, b'ħitan li qed jingħata wiċċ ġdid biż-żeba, l-art qed tinbidel biex il-post jingħata dera iktar moderna u twaħħil ta' suffett ġdid. Is-sala se tiġi magħmra wkoll bi kċina u salott kompletament ġodda. Is-Sinjura Muscat spjegat kif dawn ix-xogħlijiet qed isiru minn fondi maħruġa mill-istess Fondazzjoni Marigold. Bħala Marigold Foundation issinna l-dar l-aħħar 3 snin nagħmlu proġetti żgħar ġewwa l-Isptar Monte Carmeli. L-isptar kulħadd jaf li għandu stigma, imma huwa żmien li nitkellmu dwar din l-istigma u nikkombattuha. L-iskop huwa biex l-Isptar Monte Carmeli ikun attrezzat bl-aħjar mod sabiex il-pazjenti u r-residenti jgħixu f'kundizzjoni aħjar. Dan fl-istess waqt li jħossuhom komdi bl-ambjent ta' madwarhom. Is-Sinjura Muscat żaret ukoll il-Young People's Unit fejn setet tara mill-qrib ix-xogħol li sar bl-inizjattiva tal-istess fondazzjoni. F'din il-binja li fiha tilqa' tfal bi problemi ta' saħħa mentali saru xogħlijiet ta' tisbieħ fosthom dik ta' klassi interattiva magħmra b'dak kollu meħtieġ biex ikollhom kollox magħhom. Il-bitħa tal-istess binja wkoll tiebed bitqejjid ta' terf li fuqu it-tfal jistgħu jilagħbu mingħajr il-biża' li jweġġgħu. Waqt iżjara tagħha fl-Isptar Monte Carmeli, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold fakret li llum qed ngħixu fl-2017 u appellat biex ħadd ma joqgħod lura milli jfittex l-għajnuna. Illum inbidlu l-affarijiet, illum hawn il-kura, hawn l-affarijiet li jistgħu jtejbulek ħajtek, imma titmur għalihom u ma rridux niddejqu immorru u naffrontaw l-affarijiet li nkunu għaddejjin minnha u nsibu l-kura għaliha. U nagħmlu kuraġġ il dawk in-nies il-familjari tagħhom li aktar ma jersqu għall-kura aktar ħajkunu qed jgħixu ħajja aħjar.